n'a jamais connu de loi. L-opra Carmen, assoċjata ma' mużika grotteska li donna tesportat fi Spanja tas-seklu 17, se tkompli tagħti l-ħajja l-Strada Stretta nhar l-24 ta' Novembru li ġej. Dan għaliex minn opra tal-palk se tkun adattata bħala wirja ta' teatru ta' triq. Għal dan Giuseppe Xkembri Bonaci, d-direttur artistiku tal-kunċett Strada Stretta, li se jmexxi wkoll din il-wirja. L-atturi u l-kantanti li se jagħtu l-ispettaklu huma mħarġa wkoll fl-improvvizzazzjoni, karatteristika ewlenija ta' dan it-tip ta' teatru. Allura nkun nista' naddatta xogħlijiet klassiċi kif dejjem għamilt anke fil-passat għal prinċipji ta' dat tip ta' teatru. Ġifri jkun hemm it-taħlit tan-nies, ma jkunx hemm dik id-distanza bejn in-nies u l-atturi u l-kantanti. Il-mużika oriġinali ta' George Bizet li tanti għal-qalb id-dilettanti ta' teatru se tkun adattata għall-okkażjoni, għalhekk il-bażi se tibqa' l-istess. Ma ħanbiddel ebda arja jew mużika, ġifri l-mużika hija ta' Bizet u l-libretto hija l-oriġinali. Iċ-challenge hekk sabiħ. Challenge ma jkun sabiħ jekk tkisser kollox u tibqa' tajtilha Carmen. Il-challenge tiegħi hu li nħalli l-Carmen kif inhi imma bil-approċċ oriġinali. Carmen hija biss proġett wieħed imwellet mill-kunċett Strada Stretta, kunċett li se jemira biex it-triq li darba xelet il-Belt Valletta terġa' titwilet fuq livell ogħla. Xkembri Bonaci fakkar li minkejja li triq donna mietet għal xi snin dejjem kienet assoċjata mal-kultura u l-ispettaklu. U għaldaqstant kunċett Strada Stretta se jkompli adotta attitudni differenti sabiex din iżżomm ir-reputazzjoni tagħha. Jason Mikalne, fiċ-ċermen tal-Fondazzjoni Valletta 2018, għalli wieħed lanqas biss kien joħlom li triq id-dejqa kapaċi tkun daqshekk kruċjali fil-kapitali. Triq li fl-aħħar snin fissret diversi opportunitajiet għall-artisti lokali. Mikalle fakkar kif din it-triq se tkompli tingħata l-importanza mistħoqqa fis-sena li ġejja, programm partikolari għall-Presidenza.